Mal-lub nafilenaj nismulek Isbaħ tizjet mażjir Ħajr mulej ħajr li bmew ħassar dnubna tajt ħajja sepri għaw fi il-qana biex bħalek mal-qawma nigżbu rebħa natek l-odwa tajba il-kulħadd lilkom u dawk li qegħdin issegwuna permezz tal-mezzi tal-komunikazzjoni soċjali fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu li qam mill-imwiet, l-imħabba tal-Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu dawn ikunu magħkom il-koll. Ħuti, din il-ġimgħa l-ottava mill-bieraħ sa bħala bieraħ 8 ijiem li kalla ġimgħa sħiħa hija ġimgħa speċjali ta' fuq iż-żmien il-għid. Hija meqjusa teoloġikament bħala ġurnata waħda dan il-jum f'dan il-jum. Hija ġimgħa kollha kemm b'timbru qawwi fuq dak li ġara, fuq dak li għexna u għadna ngħixu. Il-qawmien rebbieħ ta' Ġesu. Għalhekk matul din il-ġimgħa ngħidu dejjem il-glorja għax hija ġimgħa speċjali. Ejjew għalhekk ħuti b'dawn il-ħsibijiet. Il-Vanġelu dejjem ikellimna fid-derjiet issa li Ġesu għamel wara l-qawmien tiegħu. Ejjew nagħtu bidu għal din il-qudiesa. Nistedinkom sabiex tagħmlu l-intenzjonijiet tagħkom min-naħa tiegħi se nofri l-qudiesa għall-irwieħ ta' Kelinu u Ġorġa Żammit. Int is-sliem veru tagħna mulej ħnina. Int il-ħaruf tagħna tal-għid li tajtna ġismek biex nikluh Kristu ħnina. Int il-ħajja dejjima tagħna mulej ħnina. Iħenna għalina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Ngħidu flimkien glorja l-Alla u paċi fl-art. Infaħru, imberku, nadurawk, natuk ġieħ, inroddulek ħaj. Mulej Alla missier li tista' kollox. Ġesu Kristu, mulej Alla int li tneħħi d-nubiet tad-dinja, int li tneħħi d-nubiet tad-dinja, int li qiegħed fuq il-lemin tal-missier ħennal għaliex int waħdek qaddis, int waħdek mulej. L-għoli Ġesu Kristu mal-Ispirtu Santu tal-Missier Alla nitolbu u Alla inti dejjem tkabbar il-Knisja tiegħek buliet ġodda għati lill-qaddejja tiegħek li permezz ta' ħajja ġdida jibqgħu iħarsu fihom il-frott tas-sagrament tat-twelid ġdid li ħadu fl-isqarrija tal-fidi bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Għarem l-ktib tal-Atti tal-Apostli. Narajt il-50 Pietru fl-imkien mal-11
Għamu qal lill-Lut bleħenoli: Nista l-ludija, u intom il-koll li toqgħodu f'Ġerusalem, kunu għafu dan u isimgħu sewwa x'se ngħidilkom jien. Ġesu ta' Nazaret kien bniedem li Alla ta'kom prova tiegħu permezz tal-mirakli u l-eġubijiet u s-sinjali li jagħmel bih foskom kif intom stess tafu. Lil dan Ġesu Alla telaqulkom f'idejkom skont l-erf u l-pjan li fassal minn qabel. U intom neħħejtuh billi sallabtuh permezz ta' nies ħżiena. Imma Alla qajmu mill-imwiet billi ħalli rbit tal-mewt. Għaliex ma setax ikun li l-mewt iżommu taħt is-seta tagħha. Għax David jgħid fuqu: Żammejt lil mulej dejjem qudiemi, għax hu fuq il-lemin tiegħi biex qatt ma nitħarrek. Għalhekk ferħet qalbi u mtela blena l-sieni u ġismi wkoll jisrieħ fit-tama, għax inti ma titlaqx l-imwiet lil ruħi u ma tħallix il-qaddis tiegħek jara t-taħsir. Inti għarraftni triq tal-ħajja, timlini bil-ferħ meta nkun quddiemek. Ħuti, ħalluni ngħidilkom kif inħossa fuq il-Patriarka David. U miet u kien midfun u l-qabar tiegħu għadu magħna sal-lum stess. Issa hu kien profeta u kien jaf li Alla ħaliflu b'ġurament li kellu jqiegħed fuq it-tron tiegħu bniedem ġej minn nislu. David ra minn qabel u ħabbar il-qawmin tal-Messija u qal: La kien mitluq fl-imwiet u lanqas ġismu ma ra t-taħsir. Lil dan Ġesu Alla qajmu mill-imwiet u ta' dan aħna l-kol xhieda. Għalhekk issa li Alla llieħ bil-leminija tiegħu huwa rċieva mingħand il-Missier l-Ispiritu Santu li kien imwiet u sawbu fuqna kif qegħdin taraw u tisimgħu. Il-kelma tal-mulej. Roddu ħajr lil Alla. Ħarisni, o Alla, għax fik jien nisken. Ħarisni, o Alla, għax fik jien nisken. Ħarisni, o Alla, għax fik jien nisken. Jien qed lill-mulej: Insidi, m'għandix ġiet ieħor ħliefek. Mulej, inti s-sem tal-wirt u r-rizq tiegħi, inti żomm f'idejk xortija. Ħarisni, o Alla, għax fik jien nisken. Imbierek lill-mulej li tani l-fema, imqar bil-lejl qalbi tallimni. Inżomm il-mulej dejjem qudiemi għax bih fl-eminti qatt ma nitħarrek. Ħarisni, o Alla, għax fik jien nisken. Hekk tifraħ qalbi u tetenna ruħi u ġismi wkoll jisreħ fil-kwiet. Għax int ma titlaqnix l-imwiet, ma tħallix il-maħbub tiegħek jara l-qabar. Ħarisni, o Alla, għax fik jien nisken. Int tallimni triq tal-ħajja, hemm il-milja tal-ferħ quddiemek, hemm l-għaxqa għal dejjem fl-emintek. Ħarisni, o Alla, għax fik jien nisken. Inqumu għall-Evanġelju. Alleluja, alleluja, alleluja. Dan hu l-jum li jagħmel il-mulej. Ħanifirħu u nitennew fih. Alleluja, alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien in-nisa telqu malajr minn ħdejn il-qabar kollhom biża' u ferħ kbir
u marru jiġru jagħtu l-aħbar lid-dixxipli tiegħu. U wara iltaqa' magħhom Ġesu u qalilhom Isslem għalikom. Huma resqu lejh, qabdulu riġlejh u nxteħtu qudiemu. Imbagħad Ġesu qalilhom tibżgħu xejn, morru wasslu l-aħbar lil-ħuti biex jitilqu lejn il-Galilija lili jarawni hemmhekk. Huma u sejrin xi ħud mill-għases marru il-belt għand il-qassisin il-kbar u tawhom l-aħbar ta' kull ma kien ġara. Dawn inġabru flimkien max-xjuħ, ftehmu bejniethom u taw lis-suldati kemmxa flus ġmiela u qalulhom għejdu hekk. Ġew id-dixxipli tiegħu bil-lejl u serquh waqt li konna reqdin. U jekk il-gvernatur jisma' b'dan, aħna nġaluh jemmen u lilkom neħilsukom minn kull inkwiet. Dawn ħadu l-flus u għamlu kif qalulhom u din il-biċċa xterdet hekk fost il-lut sal-ġurnata tal-lum. Il-kelma tal-mulej. Mena, is-siltiet li sejrin nisimgħu matul din il-ġimgħa iduru kollha kemm hum is-siltiet tal-Vanġelu, anke l-ewwel lezzjoni ta' Flattej iduru kollha mal-ġrajja li jexna l-bieraħ, il-qawmien glorjuż ta' Ġesu. Issa l-erba' Vanġelisti kull wieħed jirrakkonta din il-ġrajja minn ħarsa minn anglu differenti. Għalhekk kultant bejnietom ma jaqblux f'ċertu dettalji. Issa l-ewwel il-Vanġelu tal-lum jinqasam b'żewġ taqsimiet. Għandna nisa li kienu probabbli l-istess nisa li kien hemm fuq il-Kalvarju barra l-Madonna, Marija ta' Magdala, Marija ta' Klejofa, din jgħidi San Mattew biss, Ġvanni u Ġagbu, l-aħwa kienet hemm ukoll, skont San Mattew qed ngħidilkom. U dawn l-ewwel jum tal-ġimgħa marru ħdejn il-qabar u biża' u ferħ għax raw affarijiet li ma passrux li se jarawhom. Allura x'kienet ir-reazzjoni tagħhom? Marru, irritornaw, għaw verb importanti, jiġru ferħanejn jagħtu l-aħbar lid-dixxipli. Ħajmorru jgħidulhom li huma marru fejn il-qabar, li l-qabar sabuh miftuħ, din is-silta qabel dejn. U il-ġisem mhux hemm, Ġesu mhux hemm. Huma u sejrejn ekku jiltaqa' magħhom Ġesu. U l-ewwel kelma din hija kelma sabiħa ħafna. Isslem għalikom, il-paċi magħkom. Huwa r-rigal tal-għid. Anki skont San Ġwan, meta l-ħatf daħal bil-bibien magħluqa quddiem id-dixxipli l-apostli u n-nies magħluqa għax kienu beżanejn mill-lut u Ġesu issa li ġisem tiegħu huwa glorjuż ma jokkupax spazju bħalna, wieħed oħxom mod, wieħed irqieq mod, wieħed tan-nofs mod, wieħed għoli mod, m'hemmx spazju għal ġisem glorjuż u l-beb magħluq u l-beb miftuħ xorta jgħaddej għax ġisem mibdul issa. L-ewwel ħaġa li qalilhom skont San Ġwan ukoll il-paċi magħkom. U reġa' San Mattew, isslem għalikom. Imbagħad qallhom xi ħaġa interessanti u din ta' min jispjegaha ħafna. Morru għatu l-aħbar lil-ħuti, morru jgħidulhom.
imma jgħidulhom ukoll biex jitilqu lejn il-Galilija. Għaliex din hi is-sabiħ, għaliex mill-Ġudea bil-belt kapitali ta' Ġerusalemm il-parti t'isfel tal-Art Imqazza ħajjibgħathom il-Galilija 4 ijiem mixi jew 5 ijiem mixi. Għaliex fejn hemm l-għadira, fejn hemm il-baħar, għaliex morru l-Galilija u lili ta' għaliex biex Ġesu jerġa' dan issa frott l-istudju ta' mhux miktub hawnhekk l-istudju tal-Biblisti. Għaliex bagħthom il-Galilija? Għax dawn l-apostli kollha kienu mill-Galilija, il-maġġoranza tagħhom sajjieda. Mattew kien pubblikan jiġbor il-flus. U Ġesu minn hemmhekk għajtilhom mill-Galilija, hemmhekk sejħilhom għal warajh, hemmhekk ippritka, hemmhekk għamlilhom il-mirakli, meta Ġesu qed jibgħathom mill-Galilija, Ġesu ħajerġa' jgħidilhom u ħajerġa' ifakkarhom dak li għamel magħhom 3 snin ilu, 3 snin qabel, biex nerġa' ngħidilkom, biex nerġa' nfakkarkom x'ġara u li jiena għadni ħaj u li jiena rebbieħ ibqgħu hawn ħatintlew biex għalhekk bagħthom il-Galilija biex ifakkarhom fl-oriġini fil-bidu tas-sejħa tagħhom meta minn sajjieda għamilhom sajjieda tal-bnedmin, għamilhom apostlu. Dik l-ewwel parti tal-Evanġelu. It-tieni parti. Ir-reazzjoni, ir-reaction. Jiġifieri kif ġabu ruħhom, ir-reazzjoni tal-qassisin il-kbar, tal-kittieba, tax-xjuħ, dawn kienu kollha nies ta' pożizzjoni, ħafna minnhom kienu membri tas-Sinedriju. Sinedriju qorti ta' 70 raġel, anzi preċis 71 il-qassis il-kbir. Kienu allura dawn l-aħbar xterdet. Kif se nġibu ruħna? Ftehmu bejniethom. Sejħu lis-soldati. Is-soldati Lut kienu mal-qabar, mhux Rumani, kif min jagħmel is-soldati għassa mal-qabar mhux sewwa. Lut, soldati Lut tagħhom, meta marru għand Pilatu qalulu issa ibgħat is-soldati għallhom intom għandkom is-soldati tagħkom ibagħtu lilhom. Mela soldati Lut kienu. Allura ftehmu mas-soldati Lut. Tawhom interessanti. Kemxa flus. Mhux biżżejjed kemxa flus, le, hemm xi ħaġa oħra. Miktuba hawnhekk x'inhi? Kemxa flus mod, imma kemxa flus ġmiela, tagħmel differenti. Qabbewlu mhux ħażin il-but. Kemxa flus ġmiela. Mill-flus. Ma toqgħodx attent minnhom u tħaddimhom sew jitilfuk. Kemxa wejdu hekk, ikdbu, għamlu gidba, ejdu. Ġew id-disċipli bil-lejl, kien fihom massa dawn, serqu ħax konna reqdejn sewwa, kien fihom biċċa ħobs dawn, reqdejn għassa u jieħdu l-flus. Ella wejna prosit. Titħallas tal-ġurnata xogħol u ma nafx jien, prosit. Serquh waqt li konna reqdejn, suppost tassa, suppost titħallas imma rieqed, m'hawnx għalejk. Ikdbu. U kompla jgħidulhom, issa ngħidilkom għaliex. Jekk il-gvernatur, jekk Ponzu Pilatu jisma' b'dan li serquh u li m'għadu xejn, aħna inġeluh jemmen il-Ponzu Pilatu, nipperswaduh, nikkonvinċuh biex jemmen l-veru serquh u lilkom
neħilsukom minn kull inkwiet. Prosit. Mawx għalejk. Ikdeb u ħawwat. U tibqa' tħawwat. Dak li jgħid is-salm, Abbis ġifieri wieħed kbir font, jgħajja tabbis sieħu dejjem nieżel l-isfel ma toqgħodx attent. Issa għaliex qalulhom bdejn, għax dak skont l-istoriku Ludi Giuseppe Flavio, dak iż-żminijiet għax kollox marbut ħaġa moħra, għavolja l-Vanġelu ma jgħidulniex, imma hemm l-istorja mill-kuntest. Dak iż-żminijiet kien hemm mxija jisirqu l-katavri, jisirquhom. U ma allura din waħda minnhom jgħidu li serquh. Kif jisirqu tant, serqu anke l-dan. Imma ħuti l-eżies din hija l-ġrajja ta' bniedem Alla. Din hija ġrajja illi l-effett tagħha għadna nħossuh u nibqgħu nħossuh. U għandna xi nkunu ferħanin dan il-ferħ tal-Eid, żmien il-Eid li ħajdum 50 ġurnata, żmien il-Eid żmien ta' ferħ, nifirħu għax aħna mixjin wara t-tagħlim li hu rebbieħ, li hu fuq kulħadd, li hu l-ħaj. Aħna wara l-ħaj mexjin, mhux wara l-mejjet, mela nimxu warajh. Inqumu bil-wifqa. Kristu għam il-mewt biex ma jmutx aktar. Il-mewt ma ssaltanx fuqu. Nifirħu u nitennew. Għalli mamdin ġodda biex issa li libsu lil Kristu jikbru fil-fidi nitolbu. Għal poplu ta' Izrael biex jilqa l-verità sħiħa u jasal għas salvazzjoni nitolbu. Għalina biex bħan-nisa tal-Evanġelju insibu lil Kristu irxost jimla ħajjitna bil-ferħ nitolbu. Għall-irwieħ kelindu li għalijom qegħdin noffru din il-żammejt li qegħdin noffru din il-qudiesa biex tagħtihom il-mistrieħ ta' dejjem nitolbu. Dawn it-talbiet u oħrajn inresquhomlok permezz ta' ommok u Ommna Marija int li tgħix fis-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Tolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi jutakom ikun jogħġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Fit-tieba tiegħek mulej jilqa' l-offerti tal-poplu tiegħek biex dawk kollha li jiġġeddu bl-istqarrija ta' ismek u bil-magħmudija jiksbu il-għena tas-sew. Bi Kristu Sidna il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Nidżu ħajr il-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Mister Qaddis tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem nistqarru l-glorja tiegħek iżda b'ferħ akbar inxandruha f'dan il-jum li fih ġie ssakrifikat Kristu l-ħaruf tal-Għid tagħna u l-ħaruf tas-sew li neħħa d-nubiet tad-dinja bil-mewt tiegħu qeret il-mewt tagħna u bil-qawment tiegħu kisbilna ħajja ġdida. Għalhekk dan il-ferħ tal-Għid
xerret ma' kull imkien fid-dinja, bnedmin kollha jintlew bil-għena u l-qawwiet tas-sema ma' setat tal-anġli jinsġulek innu ta' glorja u bla qiegħda itennulek għaddis. Osanna fil-għol. Għaddis tassew int mulej, inti lajn ta' kull qdusija, għaddis għalek nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien sejjinata biex minn raj ħibata għal-ħobs radlek il-ħaj qasam tali disċipli u qal ħudu u kulu bil-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom Sinjur tiegħi u Alla tiegħi. Ekku kol wara li tlaħħal kalċi reġa' radd il-ħaj tali disċipli u qal ħudu biex xorbu minnu il-kol għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqal dejjem id-dem li jixxerret għalikom u għal-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi, Sinjur tiegħi u Alla tiegħi. Danu l-misteru tal-fidi inħabru il-mewt tiegħek mulej. Għalhekk aħna nagħmlu dam tifkira tal-mewt il-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajra xogħbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk u miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu semm il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fi-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, u taqaf l-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien fil-qaddej tiegħek Kelinu u Ġorġa Żammejt. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebt tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazzom Alla Marija, ir-raġel tagħha San Ġusepp, l-Apostli u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek, bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bent Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fismaw jitqaddes ismek. Ejdu ħanismakom ħobżna ta' kuljum. Għalma naħfru l-minu ħati għalin. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid l-apostli tiegħek inħallilkom il-paċi. Nagħtikom il-paċi tiegħi. La tħares lejn dnubitna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek għatija slimu l-għaqda li jien trid fija, inti tgħix fis-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu dan ir-rigal lil xulxejn, il-paċi. Paċi magħkom. Ngħidu flimkien ħaruf ta' Alla. Danu Ġesu, ir-rebbieħ, il-ħaj li qam bil-qawwa tiegħu mill-imwiet. Ħen aħna dal-għodu li sejr nistiedna għal din l-ikla ta' dan il-ħaruf glorjuż. Mulej ma jistħoqlix taħt is-saqaf tiegħi. Il-ġisem u d-dem ta' Kristu jħarsuni
għal ħajja ta' dejjem. Imbirek mulej għal dejjem u imbirek li sem għaddis tiegħek. Alleluja, alleluja. Int li laqti sema Alla kbir mulejn tal-għaloni sultan għawi tkun imbirek mulej għal dejjem u imbirek li sem għaddis Salvatur li fdejtna l-kol, int li tina ħajja u tama ġdida. Għaddis għawi tkun imbirek mulej għal dejjem u imbirek li sem għaddis tiegħek. Alleluja, alleluja. Int mulej li tħobbna l-kol, ħares lejna bħarsa kollha ħniera. Kollok tjiba tkun imbirek mulej għal dejjem u imbirek li sem għaddis tiegħek. Alleluja, alleluja. Glorja lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Nitolbu fawwar fruħna mulej il-grazzja tal-ferħ tal-Eid u lil dawk li qabbattom it-triq tas-salvazzjoni ta' dejjem għamel li jkun jistħoq ilhom jirċievu id-doni tiegħek bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Slim għalik Marija bi grazzi mnija l-mulej miegħek, imberkenti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bi grazzi mnija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pinu, sultana tal-familja, ħarstek fuqna, morru
stennewni. Morru fil-paċi ta' Kristu, alleluja, alleluja, inroddu. Il-ġurnata tajba. Maria, Ifra, Mutenna, alleluja.